54 ġurnata biss mill-ġurnata tal-ħatra wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministri tal-Kabinett tiegħu taw minn wara dar kulħadd żieda ta' aktar minn 5,000 euro fil-ġimgħa lilhom infushom. Kien it-2 ta' Mejju tal-2008 meta l-Kabinett qabel li mal-paga tagħhom għandhom jibdew jitħallsu wkoll onorarja. Fl-istess ħin il-Kabinett ta' Gonzi PN kien qabel ukoll li ssir reviżjoni fl-onorarja biex tiżdied minn 19,000 għal 26,700 euro fis-sena. Fil-waqt li żieda fl-onorarja ġiet fis-seħħ minnu fih għal membri tal-Kabinett, ma ġietx fis-seħħ għal membri parlamentari l-oħrajn. Dawn iż-żidiet kienu daħlu fis-seħħ fl-istess ħin li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi mar lura mill-akbar wieda elettorali li jagħmel, dik ta' tnaqqis tat-taxxa ta' dħul, waqt li imbagħad żied b'mod rekord il-kontijiet tad-dawlu l-ilma fuq il-familji u n-negozji. Kien biss sentejn u nofs wara li ntmiem l-2010 li l-Gvern Nazzjonalista kien kostret jiżvela l-informazzjoni kollha dwar dawn iż-żidiet meta nqabad fit tweġibiet tal-mistoqsijiet parlamentari min-naħa tal-Oppożizzjoni Laburista. Wara pressjoni kbira anke mill-opinjoni pubblika, Gonzi kien qal li żidiet li l-Ministri Nazzjonalisti taw lilhom infushom bil-moħbi kienu żball. Fl-istess ħin kienet ingħatat l-impressjoni li dawn iż-żidiet kienu se jintraddu lura kollha, jirriżulta iżda li dan qatt ma seħħ. Għax fil-fatt minn żieda totali ta' 1,700,000 euro li taw lilhom infushom, ċifri uffiċjali juru li Gonzi u l-Ministri tiegħu taw lura biss 300,000 euro. Tarif li kien ħareġ minn mistoqsija parlamentari juri li l-Kabinett Nazzjonalista kien żammandu mal 1,400,000 euro. 3 mill-eks ministri ta' dak iż-żmien li baqgħu qatt ma raddew lura iż-żieda kollha li ħadu u llum għadhom shadow ministers fil-grupp parlamentari ta' Bernard Grech. Fil-programm Sibt il-Punt is-Sibt li għadda l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay żvela l-ismi ta' dawn it-tliet deputati nazzjonalisti li kienu fil-Kabinett ta' Gonzi u llum għadhom jiffurmaw parti mill-grupp parlamentari ta' Bernard Grech. U li forsi il-nies hemm barra għadhom ma femux, għax min għalihom illi daw ġew ritornati kollha lura, illi dawk il-flus qatt ma ġew ritornati lura. Ħanajt illum għalfejn huwa importanti nitkellmu dwar għaliex 3 persuni għadhom fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista huma shadow ministers li huma Carmef Subbonnici, li huwa Chris Said u li huwa Mario De Marco li għadhom fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. U li huma bħal numru oħrajn qatt ma irritornaw daw il-flus. U għaliex huwa importanti allura nitkellmu dwarhom? Għaliex jekk hemm standards japplikaw għal kulħadd l-istess. Ma japplikawx għal grupp, għal naħa, imma japplikaw għal kulħadd l-istess. Minkejja ħafna paroli dwar governanza tajba u minkemm ilu kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qatt ma talab lil dawn it-tliet shadow ministers tiegħu biex ikunu ta' eżempju jroddu lura ż-żieda kollha li ħadu fuq 4 snin bejn l-2008 u l-2012 u li l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien sejjaħ bħala żball u li kien insensittiv.